Is-Sindku Laburista tal-Qala flimkien ma' żewġ kunsillieri Laburisti ma attendewx għall-laqgħa tal-Kunsill Lokali għax m'għaddietx tas-Sindku. Dik li kellha tkun laqgħa produttiva fejn fiha jiġu diskussi il-problemi li qed jaffaċċjaw ir-residenti tal-Qala spiċċat tħassret wara li l-kunsillieri Laburisti, inkluż is-Sindku Laburista Paul Buttigieg, ma attendewx għall-laqgħa tal-Kunsilli li kienet ippjanata li ssir fis-26 ta' Awwissu. Skont il-liġi ġala darba jkun miftiem meta se ssir il-laqgħa tal-Kunsilli li jmiss din ma tistax tinbidel sakemm ma jkunx hemm qbil unanimu fil-Kunsill Lokali. Jidher illi s-Sindku tal-Labor talab sabiex id-data tal-laqgħa tal-Kunsill tinbidel u ssir darb'oħra. Iżda minħabba li ma kienx hemm qbil unanimu fit-19 ta' Awwissu, is-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill tal-Qala bat email lill-kunsillieri sabiex jispjega illi l-laqgħa se tkun qed issir nhar it-tlieta 26 ta' Awwissu. Kien propju għalhekk illi għaliex is-Sindku ma ġiex aġevolat sabiex tgħaddi tiegħu xorta waħda l-Viċi Sindku Nowell Mizzi flimkien mal-Kunsillier René Qabela batu notifika illi mhux ħajkunu qed jattendu l-laqgħa. Dan fil-waqt illi s-Sindku Laburista Paul Buttigieg mingħajr ebda avviż ma attendix għall-laqgħa. Bir-riżultat illi l-laqgħa kellha tiġi kkanċellata li ma ntlaħaqx kworum. Konsegwentament laqgħa li kellha ssir sabiex jiġu diskussi il-proġetti u xogħlijiet fil-lokalità, tenders u anka diskussjoni dwar van tal-komunità ġiet ikkanċellata. Bil-kunsillieri Laburisti jażlu li jsabtu saqajhom għad detriment tar-residenti kollha tal-Qala Għawdex.